Mill-1 ta' Settembru, pazjenti li jkunu taħt il-kura ta' speċjalisti privati jew tobba tal-familja se jkunu jistgħu jingħataw firxa usa ta' testijiet tad-demm u eżamijiet bl-ultrasound mill-isptarijiet tal-Istat u istituzzjonijiet oħra tas-saħħa. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Ian Borg ħabbar dan l-iżvilupp wara li saru diskussjonijiet mal-partijiet ikkonċernati. Qal li dan il-ftehim ifisser li l-pazjenti se jiffrankaw ħin u flus u mhux se jkollhom għalfejn jerġgħu jikkonsultaw speċjalista fis-sistema pubblika sempliċiment biex jingħataw appuntament għal dawn l-investigazzjonijiet. Żied li l-pazjenti lanqas mhux se jkollhom għalfejn iħallsu privatament biex jagħmluhom fil-privat. Kienet xewqa tiegħi li mal-ewwel 100 jum nagħti iżjed aċċess għall-investigazzjonijiet li huma jkunu jistgħu jagħmlu sabiex fl-aħħar mill-aħħar impoġġu dejjem l-interess tal-pazjent. It-tisħiħ tal-kura primarja mhijiex biss il-parti li jista' jagħmel il-Gvern, iżda li proprju naħdmu ma' dawn it-tobba li jinsabu viċin il-familji Maltin u Għawċin. Din hija l-ewwel darba mill-2007 li hawn li l-aċċess għall-investigazzjonijiet fis-servizz tas-saħħa pubblika qed jitwessa' għal speċjalisti li jaħdmu fis-settur privat. Fl-ewwel fażi t-tobba se jkunu jistgħu jitolbu testijiet marbuta fost oħrajn mas-saħħa tal-għadam, il-livelli tal-vitamini u l-minerali, is-sistema diġestiva, l-infezzjonijiet u l-infjammazzjonijiet. Il-lista tinkludi wkoll testijiet li jgħinu fil-valutazzjoni tal-problemi tal-qalb u ta' sinjali bikrin ta' diffikultajiet fil-kliwi. Se jkunu jistgħu jiġu monitorjati wkoll pazjenti li jkunu ilhom jieħdu mediċini għall-epilessija, kundizzjonijiet tal-qalb jew problemi ta' saħħa mentali. L-ostetriċi u l-ġinekoligi fil-privat se jkunu jistgħu jitolbu aktar testijiet ta' rutina marbuta ma' tqala. Fosthom testijiet tal-grupp tad-demm, tal-uminità rubella u l-ġidri r-riħ kif ukoll testijiet għal ċerti infezzjonijiet. Se jkunu disponibbli wkoll eżamijiet bl-ultrasound tal-addome u l-pelvi, tal-kliwi u l-bużieqa tal-awrina. It-talbiet tal-appuntamenti u r-riżultati se jgħaddu elettronikament permezz tal-MyHealth. Il-formuli stampati mhux se jibqgħu jiġu aċċettati. Dr. Borg qal li din ir-riforma se titwettaq fatta fażijiet biex ma jkunx hemm dewmien mhux mixtieq fuq pazjenti li diġà qed jistennew dijanjosi u trattament. Bħalissa l-faċilitajiet tal-Istat jipproċessaw aktar minn 10 miljun test fis-sena. Il-Ministeru se jevalwa l-ewwel fażi qabel jiddeċiedi dwar aktar testijiet u dwar aċċess usa għall-informazzjoni medika tal-pazjenti.